Għas-sitt sena konsekuttiva Malta għandha l-aqwa programm ta' ċittadinanza b'investiment fid-dinja, dak li llum huwa programm ta' Residenza. Dan skont istħarriġ minn bord ta' esperti internazzjonali magħmul minn ekonomisti, akkademiċi u esperti tal-immigrazzjoni. L-istħarriġ ġie maħruġ minn Henley Partners u jevalwa l-kwalità u s-sigurtà ta' kull programm ta' ċittadinanza fid-dinja. Il-programm ta' pajjiżna ġab 80 punt minn 100, segwit mill-programm tal-Awstrija b'74 punt u l-Montenegro b'72 punt. Is-segretarju parlamentari għal-ċittadinanza Alex Muscat sostna li dan ir-riżultati servi bħala prova ċara li l-bidliet frekwenti ta' dan il-programm mill-gvern servew biex jissaħħaħ il-programm. Din hija xi ħaġa pożittiva ħafna għal pajjiżna, speċjalment wara li matul is-sena li għaddiet l-2020 aħna saħansitra biddilna l-programmi tagħna u infatti morna l-inizjattivi li huma ħafna iktar ibsin minn dawk li kellna qabel. Huwa fakkar li kien dan il-programm li ġenera l-fondi neċessarji sabiex tittaffa d-daqqa ekonomika tal-pandemija. Is-segretarju parlamentari stqal li frott diskussjonijiet dwar dan il-programm mal-Kummissjoni Ewropea, il-programm ta' Malta s-saħħa speċjalment fil-qasam tas-sigurtà. Fil-fatt huwa qal li dan ir-riżultat pożittiv dwar il-programm ta' Malta li huwa l-aqwa fid-dinja issa qed jintbagħat messaġġ iżjed qawwi li l-programm ta' pajjiżna huwa serju, fdat u rigorus. Juri wkoll kemm il-programm tagħna kemm huwa serju. Dan l-analiżi li saret dan ir-rapport il-ġdid li għadu kif ġie ppubblikat issa fil-ġranet li għaddew jidħol fid-dettall ta' kemm huwa rigorus programm, kemm huwa serju, kemm isir due diligence fuq kull investitur. U hemmhekk pajjiżna klassifika l-ewwel wieħed.